Namel l-aġġettivi li tħobb dak li jkun, jew titfalu, jew iġġelu jgħid, tifhimni. Ninġelu, Per eżempju, min jaf li ma tantx għandi xi muskoli, ma kif tpenġija, jaħsbu li ħajaraw. Jien minn Xi wrestler. Le, mela il-muskolatura jiddependi fuq il-fizjonomija, U tipu. l-fiżjonomija tajjeb. Inti tiġi. Ħażbit naqra xadu kemm hawn Davide u jiena ma lajn ninsa. Minn ma jafux jiena nafu daqsxejn personali wkoll u kif taraħt penġieħ, ġifieri vera bniedem onest u vera bniedem illi tieħu gost anka titkellem miegħu, titrenja miegħu. Hekk, kollox. Le, 100% ġifiri, naqbel miegħek jiena li nafu ħafna lil Davide u l-familja kollha ta' Davide. Le sa Davide nasa. Jien nippreferi li nkunijat, kont ħnejt xaħat għalek, nippreferi li nkunijat ma' missieru, għax ħabib tijaj daqs kam huwa Davide, pero mbagħad Davide sabiħ li tkun f'postijiet oħra. Il-biċċa li Davide ma jkunx fil-postijiet li nkunu jiena u missieru. Li inti ma tantx tieħu pjaċir bil Pero jiena kien ta' pjaċir tiegħi li inqatta dawn id-9 xhur miegħek. Tant ieħor, grazzi. Bdejt b'87 kilos, l-lum il-ġurnata qiegħed 81. Tlifna sitta? U dan kollu bid-diskors biss. Bid-diskors biss. ċala ħafna idejk forsi. Le, mhux inċala ħafna idejja, ma ċaqlaqt li ħafna miċ-ċelloli ta' moħħi biex terġa' timmotivani biex nibda nċaqlaq. U inti għandek dik iċ-ċertu xi ħaġa ġo fik, ġan, li l-ġiela ħadd ieħor jiċċaqlaq ukoll. Ġifieri ħafna mill-affarijiet li tgħid hiex kemm nara sinjali bħal daw, jew hekk. Taf kif naħseb l-intenzjoni tiegħek hija li l-kru tiegħek jiċċaqlaq ukoll? Forsi għalhekk tgħid ċertu ħrejjef. Kulħadd jaf kemm jiena persuna inklusiva u kemm toġobni d-diversità. U nieħu pjaċir kemm min jitrenja hekk jew hekk. U anka mill-iktar li jista' jagħmel huwa hekk. Naqsek. Għall-inqasu. Kolli naċċetta Inkustajt ħafna l-kru jiena dal ħafna drabi li konna nitkellmu kont nagħmlu jagħmlu jogging on the spot wara l-kamera. Kenna Sur Joe pereżempju. Veteran sar. Osfor illum. Veteran. Spiċċa. Tjagħmel hopping ta' diġi. Meta tabdu ma tara. Ġi sumo wrestler pereżempju dejja. Is-sumo wrestler għall jbirkux bidla għamel. Bidla kbira. Mara tara jimmodellanna wkoll. Idura. Ġifieri tara jimmodella fil- Catwalk. Li hu żgur huwa li tħossok tajjeb, tħossok aħjar. Tħossok ħafna. Amanda wkoll. Amanda dejjem tistaqsini anke wara l-programm u dan tinteressa ħafna ruħha u jiena smajt li tisma' tapplika, Li tisma' mhux tal-li tapplika tal-li għall-kriterji tagħha ta' shortlist ta' min jirnexxielu jqatta l-weekend magħha jew le. Saret tażilhom ukoll fuq il-ħajja jekk inti sportiv jew le. Dawk li mhumiex sportivi u ma jeklux tajjeb ma tiltaqax magħhom. Fimni ħankompli fuq xi ħaġa li qal Davide fuq xi ħaġa aktar serja. Davide jitrenja wkoll, tgħid li imma x'għandu bżonna biex ikun anka l-artist li hu. Però jiena naħseb ekku illi anka Davide tip ta' karattru li għandu jurik li huwa bniedem attiv, minn xiex. Li hu bniedem luċidu, li hu bniedem intelligenti tgħid li ġifieri kull min jiċċaqlaq huwa intelligenti. Jew hemm min illi bħal speċi huwa intelligenti ma jiċċaqlax, naturalment. Però jgħinek ħafna. Jiena għalhekk dejjem inħobb naqbad eżempju ma' Obama u ma' Putin. Sewwa. Illi daw it-tnej kienu jħobbu jgħidu lil kulħadd u ġifieri hija public ħafna li dejjem isibu ħin għall-exercise. Ġifieri biex daw kienu jmexxu Putin għadu Obama. Żewġ superpotenti. Ġifieri xi importanza tal-exercise hemm. U għax għalfejdulna Obama u Putin hija approvata. Illi moħħok ħajaħdem aħjar. Qed nifhem ukoll illi ma tantx tħobb il-Donald Trump. Għandi rispett liħ, taf, ċertu qosma bħal kollox, u di politika mhux hekk. Imma tinosti ma tantx intinklinat lejn Donald Trump. Hemm ħafna affarijiet li jogħġbuni fih, ħa naqafhem. Fosthom Melania. Melania toġobni wkoll. U m'hemmx iktar imbagħad jekk nistaqsik. Le jiena ħankun onest miegħek, jiena nammira lil Trump pereżempju għal raġuni li fi żmien li kien hemm recession qawwija fil-pajjiż u flok ma għamel bħal ħafna nisu twerwer u dak li kellu żammu qal issa ċans illi għal investi waqt li l-prezzijiet tal-proprjetà hija baxxa nixtri għax naf li xi darba r-rota ħaddur. U naf li meta rota ħaddur tkun favorija, meta niġi biex inbieħ għara kemm ħanamel profitti. U dik hija waħda mill-ħafna affarijiet li għamel Donald Trump fejn hu llum. Dik l-istrateġija li għadek kemm semmejt inti tidħol f'ġisimna jew hija kwistjoni ta' bini biss. Alla hemm min ġan illi jibda jagħmel xi ħaġa fuq ġismu meta jibda jikxef. Mela issa żmien ir-recession, issa żmien illi kull mandi ġejt esposta, tajjeb, qed nilbes iċ-ċingi, mela issa wasal iż-żmien nagħmel xi ħaġa le. Inti l-aħjar li taħsiblu. Number one, titkun bil-għaqal li qed tinvesti, tajjeb, jew inkella qed warrab l-investimenti tiegħek fi żmien li inti tajjeb għax ma tafx jista' jiġri l-għada. U di bl-istess mod.
kemm importanti tissisti fix-xitwa, għax ir-riżultati tiegħek tax-xitwa ħatarhom fis-sajf. Mhux bdejt fis-sajf u ħanipretendi li r-riżultat ħanarhom fis-sajf stess. Mela kemm hu tajjeb li taħseb minn qabel. Tajjeb, dika number one. Number two, fi żmien li inti forsi l-aktar weak, ħanuża dik il-kelma, forsi fi żmien ta' ansjetà, fi żmien ta' nervi, ħaġa qablu Li tħossok vulnerabbli. Vulnerabbli, Li ħafna nies iħossuhom vulnerabbli. ħafna. Ħaġa qablu ma' recession. Dak iż-żmien faċli tgħid ħanelaq fija nnifsi ma nagħmel xejn kemm jiena beżżula, eċetera, eċetera. Jumkun tisajt isma' dik l-enerġija negattiva li qisha ġejja lejja, x'nista' nagħmel biha? Nista' jien niżvoga fl-ikel, jew niżvoga fis-sigaretti, jew niżvoga fl-alkohol, jew niżvoga fl-exercise. Tal-aħħar ħajatini ġisem aħjar, der aħjar u moħħ aħjar. L-oħrajn ħajkawżaw li problemi ta' iktar spejjeż, aktar viżi għand it-tabib, aktar mart u aktar frustrazzjoni. Dejjem hemm l-iżvok tiegħek, dejjem għandek id-droga. Id-droga kif inhi u naħseb David jaqbel miegħi wkoll. L-exercise ukoll huwa droga, huwa droga li qed tgħinek, li qed tfejqek. Id-drogi l-oħrajn normalment qed jeqirduk tikka tikka jekk mhux sant. Iġifieri again. Issa ġan, jiena nħobb naqbad ħafna u ħanżommu apposta l-aħħar puntata. Iva. Mas-sajf għal-ħabba dal-ħafna perċezzjoni ħżiena li hemm. Illi eżempju jgħidulek issa l-aħjar żmien biex tagħmel it-training toħroġ barra fix-xemx u tiġri għax iktar manere aktar aħjar. Il-bad news hija illi ġismek juża ħafna kaloriji fil-kesħa biex jissaħħan. Fis-sajf ġismek ikollu bżonn anqas kaloriji. Mela waqt li forsi inti toħroġ aktar barbecues, parties u tiġijiet u aktar tiekol u tikkonsma, ġismek minn dawk qed jagħmel użu inqas milli jagħmel fix-xitwa. Ġifieri l-istess party, l-istess stage, l-istess barbecue. Jekk tagħmlu fix-xitwa, ġismek ħajuża aktar minnu. Jiġifieri illi inqas ħajżomm bħala xaħam. Min-naħa l-oħra, peress li fis-sajf nużaw anqas kaloriji, dak ħajġi aktar storjat. Mela mhux qed ngħid lin-nies biex ma joħorġux ġan. Anzi qed ngħid lin-nies illi kemm hu tajjeb li tkun bajnejk miftuħa u tkun taf ir-realtà. Illi jisma' jiena dawk il-ħafna avvenimenti, jekk mhux se nagħżel, x'se niekol dik minflok dik. Jew l-oħra minflok l-oħra, da mhux qed ngħidu noqgħod niċċaħħad noqgħod bidejja jekk immurtiġ u noqgħod ngħir għal x'qed jiekol il-partner jew x'qed jiekol il-partner xi ma nistammix xejn. Jiena qed ngħid jekk is-soltu nieħu 10 drinks, nibqa' nieħu 10 drinks. Jekk is-soltu jkunu 10 cocktail, li darba jkunu cocktail ta' tsilma, cocktail ta' tsilma, cocktail ta' tsilma. Xorta ħadd 10 drinks għax normalment it-tajba qedaw ġan dinja pruvata mentalment. Illi ħafna nies anke jkollhom drink f'idejhom għal vizzju. Għax ma jafux jagħmlu bidejhom qed jitkellmu man-nies. Issa xejn fi-drink però jagħmel differenza. U vera. Vera. Naf li vera. Naf mhux sigarett. Li kien għax għandi it-tikal. Jekk ikolli nafsu farina l-istess nagħmel. Għax inti li trid tagħmel tibdel vizzju ieħor. Forsi wieħed vizzju li joqtlok, ieħor vizzju li ma joqtlok. Imma fuq din nixtieq li nenfasizzaw nara għaliex biex xi ħadd ibiddel vizzju jew drawa, ngħidura hekk, pereżempju inti drawa tiegħek hija tajba, li kull darba tieqaf titkellem le dak hemmhekk li dik hija drawa, mhux vizzju. Vizzju ta' min ma qatax mill-ewwel. Dik hija, dak għax dak huwa Dejlek grazzi wkoll kemm tal-int klim bil-Malti minn għandek da 9 xhur. Wieħed jiskambja li dik ġejja mit-Taljan, ġifieri, imma hija bil-Malti wkoll. Mill-banda l-oħra, x'irridu nagħmlu għaliex nafu grazzi għalik, nafu x'irridu nbidlu. Ġifieri inti tħaltilna sansitra fid-dettall tal-irqat. Mhux biss fuq l-ikel, u għamiltilna ċara li jisma' nut li titrenja, li tiekol tajjeb ukoll ħajvarja il-figura tagħna, il-mod kif inħossuna u anka l-emozzjonijiet jibdew jaffettwawna wkoll. U kollox xejn mill-emozzjoni. U kollox xejn. Però biex nagħmlu dik il-qabża, dak ix-shift minn tendenza mod, u nbidluha. Ekku. Jibsa dik. U dik ma tkellimniex u nixtieq nħallu Alla. Tajjeb ġan, qed nieħu pjaċir qed tgħid nibdilha. Mhux niċċaħħad minnha. Mela, għaliex ħafna nies ġan jaqtaw is-sigaretti u imbagħad iduru għall-ikel. Għax il-baż, il-sodisfazzjon, forsi it-tranquillament li qed jagħtini s-sigarett, issa qed inġibu mill-ikel. Però u mhux waħda jew tnejn, hemm nies illi jgħidulek jiena kont drug addict pereżempju, minn hawnhekk insellmilhom kollha. Illi jgħidulek illum tħadd bruħi u ġismi għall-exercise. Illi forsi fajn ċertu nies jiġu ossessjonati bl-exercise. Għaliex? Għax ikun tip ta' karattru illi jiffissa fuq xi ħaġa, illi jgħid jiena dik noħodha 100% gas down. U mbagħad jaqilbu il-focus tagħhom fuq gas down xi ħaġa oħra. Tgħidli l-estrem mhux dejjem ħażin ngħidlek iva. Però biex nifhmu,
Meta inti għandek ċertu kimika ġo moħħok, illi qed tagħtik forsi ferħ, forsi rilassament, forsi żvok, dak l-istess rilassament, ferħ u żvok tiġibu minn x'imkien ieħor. Għax jekk inti ħadu qottajt li ħana ċaħat minna tagħmel darba darbtejn klieta u terġa' tmur għaliha, għax timmissija. Terġa' taq għaliha. Tajjeb, dik importanti, hemm min tgħid li x'ħatajt. Jgħidulek pereżempju, illi jekk inti jmutlek pett, ġib pett ieħor mill-ewwel. L-imħabba tiegħek li kont tagħti l dak il-pett billi sa ħad toqgħod timmissja lilu ma tħassolvi xejn. Dik l-istess imħabba tista' tagħtiha lil ħadd ieħor. Mela, x'ħan nagħmlu ġan? Jekk jiena llum stressjat, għandi bżonn niżvoga, għandi bżonn ferħ, għandi bżonn l-enerġija, nista' noqgħod nieħu kafe wara kafe, sigaret wara sigaret, niżvoga fl-ikel nista', ħadd ma ħajjarrestani. Però naqblu nista' wkoll illi dawk l-affarijiet kollha inġibhom mill-exercise. U bħala effett miegħu ħajkolli body bħal ta' Davide Tucci. Tajdli tajba di mela kulħadd ħajder bħal Davide Tucci ngħidlek le. Jalla, tekko jkollna d-dinja isbaħ. Jalla u lex ħadd bħal jkun fallut. Ejja, ma nibdewx ta' Tix il-bot minn Davide Tucci? Xarek għandek differenti? La fadi qed jaqali, ma parti ċajt, le, jiena qedlek, kulħadd Tkun ta' Davide Tucci jiena fallut. Dawk jiġu iktar. Taħseb? Għax tkun ħadmet il-formula. Anyway, dak suġġett tal-darba oħra. Tkun ħadmet il-formula u jibqgħu jikkonservaw l-iskultura muskolari li jkoll. Jista' jkun ukoll, jalla bifu bok lalla. Però hija xi ħaġa li nafu illi mad-dinja kollha madwar 80% tan-nies jixtiequ illi jkollhom figura u pis aħjar. Jiġifieri 80% baqalna naqra biex naslu biex inkunu kollha bħal Davide. Anyway, x'se nagħmlu? Li ħanamlu huwa. Grazzi tal-li tajtinna it-tama. Mhux tajtlek it-tama, għalna x'nagħmlu. Hemm il-progress li jrid isir. Mela x'iridu nagħmlu? Minn hawnhekk jien minn hawnhekk il-manager qed jagħmel is-sinjal għalli minn hawn. Żewġ minuti? Le, żewġ pastizzi. Grossi tali. Imma ara, tifhem ara nara dat tentazzjonijiet. B'soma tajba jiena. Iwa, u intu hemmhom tajbin. Jgħidlek eżatt minn fejn toħodha. Baqa l-aħħar minuta. Mela l-aħħar minuta. Kielu l-pastizz li leb. Bravo, mhux baqa' minuta. Le, dak hekk ikollhom. Tortira jkoll. Mela, x'ħan nagħmlu? Daw irridu nitkellmu fuq ukoll f'dil minuta. Kif? L-Anġli. Le, għax il-biċċa jadi, dan minna jiena nar il-ġimgħa jibdieli l-istaġun tiegħi. Li hu? Barbecues, tiġijiet, ammont eżagġerat taħut, ġifiri jaffjal u l-kwota ta' sajjeda xinkun kilt nofsajjen tal-Europa. U daw il-tradizzjonijiet, ġifiri li tmur lemmu tmur law. U ovvjament il-formenġer tiegħek jindika li kol meta nkun miegħu ikolli anka nkompli bċertu abitudnijiet. Ikollok? Ikolli. Għaliex? Kollha kemm aħna ikonna, għaliex hawn min jinqeda jgħidlek għax it-tradizzjoni. Hawn min jgħidlek il-peer pressure. Għaw min jgħidlek ukoll li għax dan huwa żmienu u jekk mhux issa meta ħan nagħmilhom dawn l-affarijiet. Xi ħaġa li kont tallimtu bqajt inżomma f'ħajti kollha ġan kien jgħiduli dik xi ħaġa li inti llum temmen li jkollok tagħmilha. Kieku kellhom jagħmlulek revolver ma' rasek jgħidulek inti kollok ma tagħmilix. Mela inti minn għalik illum ikolli nkompli miegħu, ma x'għad jiġi revolver ma' rasek jgħidlek dik ikollok ma tagħmilix, jekk tagħmilha nisparalek. Tagħmilha xorta? Qed tistaqsini domanda illi rari ġejt is-sitwazzjoni fejn għal-ġid tal-programm ikolli wieġbek mod u għal-ħajja tiegħi għadek ma tafnix għas nista' niddeskrivi eżatt kemm jiena hekk. U bl-ikbar serjetà ħanajdlek issa. Le, ġifieri ħan wieġbek għall-programm. Jekk jogħġbok. Ħanajdlek le għall-programm. Bis-seta qed ngħidlek għax ħafna nies sfortunatament, case in point il-miliet jew l-Easter jew xi ħaġa. Tiġi nanna tgħidlek isma' huwa hija nieħu għalija jekk ma tieħux dal-figolli. U inti diġà jkollok id-diabete l-kolesterol affarijiet. Ħadd iksirha jew. Imma min ħajbat il-konsegwenzi jiena jew in-nanna. Ma nanna forsi tinkiser dik in-nofs minuta tgħid iż-żikkola dan naħseb hemm xi ħaġa fil-figolla li ma jogħġbux da. Ħadd għalija jew inti toqgħod bat il-konsegwenzi. Tgħid li figolla ħadd tagħmel differenza le. Imma figolla llum għada nejtiva s-sigaret, pit għada nejtiva għal dak id-drink, pit għada nejtiva għal dak li burgers. Dejjem hemm ir-ritwal. Jekk jien ħanitgħallem ngħid iva llum, ħanejt iva dejjem. Jekk jiena normalment inkun sod fil-bidu, illi nażel, mela ngħid pereżempju isma' jiena l-burgers ħanħallihom biss għall-avveniment illi għandi nhar il-Ħadd. Mhux fost il-ġimgħa kollu, imma nhar il-Ħadd ħanieħu dak il-break. Hemmhekk meta inti trabbi ċertu disċiplina li tajt jiena fil-weekend ħalli li nnifsi nagħmel ċertu affarijiet fil-weekend noħodha bis-serjetà. Dik ir-rutina ħatwaslek biex hekk il-bambin irid inkunu simili jew bħal Davide Tucci. Grazzi ħafna lilek Matteus Grasso, tallimna wkoll li Davide Tucci huwa kif inhu
inti tista' tkun aħjar milli inti. Kif